Il-fatt li Robert Abela tefa' r-responsabbiltà tal-Ministeru tat-Turiżmu fuq Ian Borch juri kemm il-mexxej Laburista m'għandux fiduċja fil-backbenchers tiegħu stess. Dan intqal mill-Malta Independent bl-editorjal jgħid li t-turiżmu għandu bżonn ministru full-time għaliex huwa wieħed mill-pilastri tal-ekonomija Maltija. Il-mossa ta' Robert Abela ħallit barra lil diversi deputati bħal Rea Bela, Romilda Zarb, Deo De Battista, Amanda Spiteri Grek u Davina Sammutħili, illi kollha ma ġewx fdati bit-turiżmu. Sinifikanti wkoll il-fatt kif deputati laburisti bħal Katja De Giovanni u Cressida Gallia ukoll ġew injorati totalment. L-editorjal tal-Independent jispjega illi aktar minn qatt qabel it-turiżmu jeħtieġ bidla fl-istrateġija għaliex il-gvern suppost irrealizza illi dan il-pajjiż għandu jimxi mill-kwantità u jibbaża l-ekonomija tiegħu fuq il-kwalità. Iżda, surrealment, Robert Abela iddeċida li jkompli jabbil id-deputat Prim Ministru Ian Borch, illi hu responsabbli mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u li ta' sikwit ikun barra minn pajjiżna milli jafda wieħed mill-backbenchers jew segretarji parlamentari Laburista. Intant l-editorjal għamel referenza għal fatt li Abela ipprefera ma jagħmilx rixafil tal-kabinett tiegħu kif sar xurilu, dan għaliex probabbilment kien se jkompli jiddistabilizza l-gvern tiegħu, gvern li qed juri sintomi ta' għajja u partit illi qed jitlef il-fiduċja tal-poplu b'mod speċjali wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju illi għadda.